Dikjarazzjoni tal-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola xejn ma nżlet tajjeb mal-komunità LGBTI. Fil-programm Disset, Roberta Metsola qalet li ma taqbilx ma' żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Dan fit-tweġiba skjetta li tefet dubju wkoll fuq stqarrijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat. Meta mistoqsija minn Reno Buġejja dwar x'għandu jsir iktar fis-settur, Roberta Metsola wieġbet bi ftit sekondi silenzju sakemm imbagħad qalet li temmen li għandu jkun hemm inqas diskriminazzjoni. Kont kellima tal-IPP fuq id-diskriminazzjoni minħabba l-orjentazzjoni sesswali, ikonna nammettu dal-gvern għamil ċertu avvanzi kbar tal-qasam. X'tipproponi għandu jsir iżjed? Ħan nitkellem bħala membru tal-Parlament Ewropew. Nemmen li fejn nitkellmu dwar l-LGBTI issues, id-diskriminazzjoni għandha titneħħa kompletament. Iżda dlonk kienet ir-reazzjoni tal-preżentatur b'mistoqsija oħra diretta. Din id-darba anke tweġiba kienet ċara. Id-diskriminazzjoni tiġġielida bid-drittijiet, xi drittijiet lesta li tagħti oħrajn. Taqbel li l-Unjoni Ċivili konna żwieġ? Bħalissa ma naqbilx le. Bekk kienet ċara waħda mill-iktar persuni qrib il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Persuni attivi favur id-drittijiet ta' persuni LGBTI kienu ċari mill-ewwel. Id-dikjarazzjoni ta' Metsola titfa' dubju fuq il-ġenwinità ta' stqarrija li jagħmel il-Partit Nazzjonalista meta qal li hu jaqbel mal-Prim Ministru li l-liġi tal-Unjoni Ċivili tinbidel fi żwieġ. Dakinhar kien iddikjara li laqal hekk nistgħu nibqgħu nitkellmu biss fuq Panama Papers. Però, eventwalment, Simon Busuttil kien qal li jrid jiddiskuti fil-grupp u kompla jikber it-tarif mill-PN li fuq din reġa' hemm konfużjoni sħiħa b'Simon Busuttil ma jagħmilx dikjarazzjoni pubblika oħra. Kliem Metsola kixfu li anke ċ-ċirku tiegħu huwa kontra din il-bidla għalkemm issa hi wkoll qed iġġib l-iskuża ta' Panama Papers.